Simon Busuttil għażel li jinjora l-korrispondenza bejn l-eks Ministru Jason Azzopardi, illum Shadow Minister, u l-bqija tal-Monti. Simon Busuttil mhux talli ma kummentax dwar il-korrispondenza talli mera l-kollox dak li kien kiteb Azzopardi. Aħna ma naqblux illi il-Monti imur fit-triq l-ordinanza, dan huwa żball. Dan ifisser li kieku l-Partit Nazzjonalista tela fil-Gvern jekk jemmen li post il-bqija mhux fi triq l-ordinanza kien se jmur lura minn wed elettorali. Jew hekk jew inkella din hija U-turn mill-aktar sfaċċata l-Partit Nazzjonalista li sal-aħħar jum fil-Gvern kellu dan il-kredu. Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista jimpenja ruħu jintrabat li mhux aktar tard mill-ewwel ta' Diċembru 2013 jara li l-Monti tal-Belt Valletta fost il-ġimgħa jkun rilokat għal triq l-ordinanza. Minkejja li l-korrispondenza bejn dak li kien Ministru u l-bqija tal-Monti saret dakinhar stess tal-elezzjoni ġenerali, Simon Busuttil issa qed jgħidlek. Għalija le, il-kultura tiġi l-ewwel, tiġi qabel il-voti. Simon Busuttil mhux talli mhux qed jipproponi alternattiva allokazzjoni tal-Monti talli jemmen li r-rwol tiegħu fl-oppożizzjoni huwa dak ta' ġellied. Peress qegħdin fl-oppożizzjoni, mill-oppożizzjoni li nistgħu nagħmlu huwa li niġġieldu kontra l-Gvern. Id-dikjarazzjonijiet kontradittorji għall-aħħar ta' Simon Busuttil saru wara li kienu stess li ddikjara li nhar ta' Ħadd mhux se jitkellem.